Il-kandidat għall-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg indika li jista' jkun jitfaċċaw aktar dettalji dwar l-evażjonijiet tiegħu tat-taxxa u tal-VAT. Gregg qal dan ma' One News waqt li kienet jikkampanja fil-Gżira ta' Tletolijiet flimkien mad-deputati nazzjonalisti Chris Said u Kevin Kutajjar. Żewġ persuni ewlenin mill-fazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil u li sfiduċjaw lil Delija. Mal-ġurnalist ta' One News Colin Degwara, Bernard Gregg der skomdu u evażiv għall-aħħar meta kien affaċċjat b'mistoqsijiet dwar in-nuqqasijiet finanzjarji tiegħu. Fil-fatt taħt pressjoni Gregg żelqitlu li għad joħorġu aktar dettalji dwar il-pendenzi u n-nuqqasijiet fil-ħlasijiet illi kellu ma' tat-taxxa u tal-VAT. Dr. Gregg, wara snin tevad it-taxxa, kienet id-deċiżjoni tiegħek li tilħaq kap tal-Partit Nazzjonalista li ġalitek tħallas? Mela, l ħaġa il-domanda mhijiex eżattament kif inhi jiena kont qiegħed inħallas it-taxxa, kien hemm ċirkustanzi partikolari, għad joħorġu aktar dettalji fil-futur. Maħsud ta' kif ma stenniex li One News se jkun qed jistaqsih il-mistoqsijiet għal ukoll li ħallas il-pendenzi li kellu minkejja li mad-Dipartiment tal-ħlas tat-taxxa iddikjara li ma setax iħallas minħabba problemi finanzjarji illi kellu. Hawnhekk inqabad fuq siq waħda hekk kif ikkontradixxa dak li kien qal ma tat-taxxa. Inti tħallasthom minn tiegħek, però ftit tal-jemilu lid-Dipartiment tat-taxxa jgħidlu li għandek problemi finanzjarji, kont qed tikdeb? Mhux eżattament laqqas. Konxju mill-pressjoni li dejjem qed tkompli tikber fid-dawl tal-mistoqsijiet kbar li hemm fuq rasu, Bernard Gregg kompla jirrispondi illi hu mhuwiex kriminal, anki jekk l-evażjoni tat-taxxa huwa meqjus bħala rejat kriminali. Il-klijenti tiegħek kienu qed jafdawk bis-somma tal-VAT biex tħallasha. U inti din ma ħallastix. Kif taħseb issa li n-nies se jkunu qegħdin jafdawk biex fl-aħħar mill-aħħar tmexxi l-finanzi tal-pajjiż? Mela, żgur in-nies jafdaw naxilna jinkriminali. Intant meta affaċċjat b'aktar mistoqsijiet, Bernard Gregg beża jwieġeb u ħarab jiċri il-bot minn One News għaliex qal illi għandu l-appuntamenti. Dal-mument bħala ġurnalist li nsaqsik, naħseb għandek tħallini nsaqsik. Għaliex imma ma kontx qed tħallas is-somma li kienu qed iħallsu tal-appuntamenti tal-home visits, wieġibtek id-domandi kollha, nirringrazzjak u rwettaqt ir-responsabbiltajiet kollha. Mhux fuq hekk qed insaqsik neġast kollox, grazzi. Hekk qed insaqsik. No further questions, grazzi. Hekk qed insaqsik, ma ħallasx is-somma tal-VAT. Grazzi.